It-23 u l-24 ta' Novembru tal-1985 jibqgħu markati bħala jumejn suwed fl-istorja ta' pajjiżna. Jumejn li matulhom il-gvern ta' dak iż-żmien ġibet għajnejn id-dinja fuq pajjiżna għal raġunijiet il-ħżiena. U ma' ħafna dawk li jiftakru il-ħajġek tal-ajruplan tal-Egypt Air MS-648 35 sena ilu li ħalla 60 mis-96 persuna bord mejta. Ajruplan li oriġinarjament kien fit-trieqtu minn Ateni għal-Libja, iżda li spiċċat niżżel Malta minħabba li ma kellux biżżejjed fuel. Il-ħtif kien twettaq minn 3 Palestinjani li kienu armati. Għall-ewwel l-awtoritajiet Maltin ma kinux taw permess lill-ajruplan biex jinżel fl-ajruport tagħna u minkejja li l-aħħar tentattiv kien li ntfew id-dwal tar-runway, il-pilota xorta rnexxielu jniżżel l-ajruplan li kellu ħsarat kawża tal-isparaturi. Il-gvern ta' dakinhar immexxi minn Karmenu Mifsud Bonnici ma prepara l-ebda tim għan-negozjati mat-terroristi. Barra minn hekk, minflok ma ċċetta l-għajnuna tal-Amerikani, il-Prim Ministru Mifsud Bonnici kien mar għand l-awtoritajiet Eġizzjani. Dawn id-deċiżjonijiet politiċi aktarx li waslu biex il-komandos Eġizzjani ħadu rridni wisq f'idejhom b'riskju totali għal passiġġieri u l-ekwipaġġ abbord. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien kienet ġibdet il-kundanna ta' bosta, anke minħabba li l-Istati Uniti permezz tad-Dipartiment tal-Istat kien diġà offra s-servizz ta' uffiċjali kontra t-terrorizmu imħarġa sew f'ċirkostanzi bħal dawn. Meta l-gvern ma riċaħalli l-ajruplan jimtela bil-fuel biex jitlaq minn pajjiżna, it-terroristi abbord qabdu l-kaptan jagħmel kuntatt mat-torri tal-kontroll biex jinformaw lill-awtoritajiet Maltin li se jkunu qed joqtlu l-ostaġġi wieħed. Okay, now the passengers is being killed one by one. Għal din il-pożizzjoni drastika mill-gvern ta' Karmenu Mifsud Bonnici, it-terrorist qabad lill-kaptan jgħid li mhux se jkellem aktar lill-awtoritajiet iżda se joqtol ostaġġ kull nofsija. Okay, and he is saying that he will not even talk to you and he will continue to shoot passengers every half an hour. Qudiem is-silenzju tal-awtoritajiet Maltin, il-kaptan jipprova jappella lill-gvern biex ibiddel l-atteġġament redikolu li kien ħa. I think you are making a ridiculous act. You could have saved the lives of these passengers if you have given us fuel. Min dawk abbord, it-terroristi kienu ħelsu biss 11 il-passiġġier u 2 membri tal-ekwipaġġ. Iżda mingħajr mistenni, il-komandos Eġizzjani iddeċidew li jippruvaw jattakkaw lit-terroristi billi telgħu fuq l-ajruplan u qabdu jisparaw bla doċċ. Min-naħa tagħhom, is-servizzi segreti Taljani li kienu segwew il-proċess qalu li l-komandos Eġizzjani kienu waħlu splussiv ma' parti mill-ajruplan li fija jkun hemm it-tankijiet tal-ossiġnu. Dawn splodew b'konsegwenza li 54 passiġġier, 2 membri tal-ekwipaġġ u wieħed mit-terroristi nqatlu. U rapportat li Omar Mohammed Ali Rezaq li kien il-mexxej ewlieni tat-terroristi kien neħħa l-armi minn idejh u niżel minn fuq l-ajruplan daqs li kieku wieħed mill-feruti. Madankollu kien inqabad fl-isptar San Luqa mill-Qorti Maltija u kien ingħata sentenza ta' 25 sena priġunerija minħabba li dak iż-żmien pajjiżna ma kienx għad kellu liġi dwar it-terrorizmu. Iżda eventwalment u kien ittieħed l-Amerika fejn ingħata sentenza ta' omor il-ħabs.